Il-kaċċa, is-sfin u l-futbol fuq naħa, il-butir u l-kċina tal-ITS fuq in-naħa l-oħra. Żewġ realtajiet differenti, passatempi kważi kontrastanti, iżda li grazzi għal kreattività ta' grupp ta' studenti tal-ITS dawn saru ħaġa waħda f'esibizzjoni interessanti li tpaxxa l-għajnejn ta' dawk kollha li jmorru jieklu fir-ristorant tal-istess istitut edukattiv. Dan hekk kif grupp ta' studenti tal-Higher National Diploma taħt il-gwida tal-għalliem Andrew Farrugia kellhom l-isfida li bil-marġerin joħorġu figuri differenti tal-għażla tagħhom. Figuri dettaljati ta' daqsijiet differenti u mill-isbaħ iżda li warahom hemm ukoll sija twal ta' ħidma kif tispjega Magda Tantawi. Ewwel tibda bl-idea tażel inti x'ħad tagħmel u mbagħad tagħmel l-istruttura, tittara li jkollok struttura tajba għall-idea li jkollok u mbagħad tibda ovvjament tibni bil-butir u tibda tirfina bil-mod sakemm tasal il-prodott finali. Kalkula kemm il-sija għamiltu biex wasaltu għal-prodott finali? Mifhem, naqsu 5 ġimgħat u 2 hours kull darba, ġifieri naħseb 10-12 hours. Denise Pirotta tispjega li l-karattri magħżula fil-maġġoranza tal-każi huma ispirati mill-passjonijiet tal-istudenti rispettivi. I did a ballerina dancer. I used to do ballet when I was younger, so I got the inspiration from that because it's one of my many hobbies. So that was the inspiration behind it. Staqsejna lill-għallim tagħhom x'inhuwa l-iskop li l-istudenti jintalbu joħorġu b'figuri bħal dawn meta fl-aħħar mill-aħħar ma jistgħux jittieklu. Dan huwa aspett ieħor li huwa importanti ħafna wkoll fejn tidħol l-estetika, fejn tidħol l-arti u dan li qegħdin taraw illum huwa parti mix-xogħol, parti mill-kors li jagħmel l-istudent li jattendi l-ITS. Fuq din l-esibizzjoni ħadmu l-istudenti Thomas Camilleri Malija, Samuel Pisani, Sam Xkembri, Magda Tantawi, Allen Mikallef, Ryan Buħaġar, Joseph Brinkat, Luke Said, Denise Pirotta, Clivert Borch, Bradley Borch u Chris Bonello.